Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor hemm miktub, programm fejn fih se nibdew niddiskutu suġġett ġdid, fl-opinjoni tiegħi suġġett interessanti ħafna, speċjalment meta ħanarawh mill-vista tal-iskritturi li ħanaraw. Li ħanagħmlu f'dana is-sensiela li ġejjin hija li ħanitkellmu fuq il-kliem ta' Jexua f'Mattew kapitlu 24 ma naraw dak li Jexua qiegħed jgħid minn vista ta' skritturi oħrajn, skritturi li nsibuhom fit-Testament l-Antik, skritturi li nsibuhom anke mis-Salmi bħalma nitkellmu fuqhom illum fil-fatt. Għaldaqstant bħal dejjem araw li jkollkom il-Bibja magħkom, araw li jkollkom fejn tiktbu biex jekk tidu tniżlu l-iskritturi u tkunu tistgħu taqrawhom qabel bħalma dejjem nidulkom aħna qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem imma studjaw intom il-kelma tal-Alla. U għattaw il-ħin ma' Alla l-missier sabiex permezz tal-Ispirtu għaddis tiegħu ikun jista' jirrevelalkom ir-revelazzjonijiet mill-kelma tiegħu. Ejja ħalli mmorru u naraw x'qed jgħid Jexua f'kapitlu 24 ta' Mattew u ħammorru minn versi 3 sa 13. Kif kien qiegħed fuq l-għolja taż-żebbux, id-dixxipli resqu jistaqsuh rasu u rashom. Għajdilna, dan meta qed jiġri u x'se jkun is-sinjal tal-miġġa tiegħek u ta' tmiem id-dinja. U Jexua weġibhom, araw li ħadd ma jqarraq bikom? Għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu l-Messija u jqarqu b'ħafna nies. Għad tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u xnijat ta' gwerer. Iftħu għajnejkom u titħawlu xejn. Għax dan jeħtieġ li jiġri imma għadu mhuwiex it-tmiem. Għax għadu ġens kontra ġens u saltna kontra saltna, ikun hawn ġuħ kbir u l-art titeżżes f'ħafna bladi. Dan kollu jkun il-bidu ta' tbatija kbira, imbagħad jagħtukom f'idejn min ħabbatkom u joqtolkom. U l-ġnus kollha jsiru jobodukom minħabba f'ismi. U jkun hemm ħafna li jitfixklu, li jitradixxu lil xulxin u jinbadu bejniethom. Iqumu bosta profeti folos u jqarqu b'ħafna nies, joqtol il-ħażen u għalhekk l-imħabba tibret f'ħafna. Imma min jieqpa' iżomm sħiħ sal-aħħar dan is-salva. Dak li rajna x'qal Jexua huwa dak li nistennew li jiġri fl-aħħar ta' żminijiet. Ħafna qed jistennew li l-affarijiet għad iridu jseħħu. Li jgħidu l-gwerer mhux minn dejjem kienu u l-ġuħ mhux minn dejjem kien hawn. Imma jiena ħanagħti r-raġuni tiegħi għaliex illum nemmen li aħna diġà għaddejjin minn dak illi Jexua qiegħed jgħid f'dan id-diskors. Għaliex nemmen dak li nemmen jiena? Jiena nemmen li diġà għaddejjin minnu dan id-diskors għaliex huma ħafna dawk il-predikaturi, ħafna dak il-mexxejja spiritwali illi jippritkaw illi Jexua huwa l-Messija. Jew fil-każ tal-Malti Ġesu huwa l-Messija. Għaliex qed ngħidu dan, għaliex hawn min jaħseb illi Jexua kien qed jgħid illi ħajġu ħafna u jgħidu isma' jiena l-Messija ta' li jridu tisimgħu, Jexua ma kienx qed jgħid hekk. Jexua kien qed jgħid għad jiġu ħafna u jgħidu li jien huwa l-Messija, li Jexua hu l-Messija, imma ħajbedu n-nies minn Alla. Għaliex bħalma nisimgħu f'ħafna knejjes, speċjalment dawk illum moderni magħmulin ġewwa l-Amerika, jippritkaw li iva Jexua huwa l-Messija, imma min-naħa l-oħra mbagħad jgħalmu lill-poplu tagħhom illi illum m'għadniex taħt il-liġi, illum m'għadniex għalfejn nobdu l-istruzzjonijiet tal-Alla, illum m'għandniex għalfejn noqogħdu taħt il-kmandamenti tal-Alla, allura f'dana il-każ x'Jexua qiegħed twassal lill-poplu tiegħek. Sewwa qed jgħidu li Jexua huwa l-Messija, imma b'dak li jagħmlu jippritkaw qed ibedu lil Alla mill-poplu u lill-poplu minn Alla. U hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti, għalhekk qed ngħidilkom l-ewwel frażi li qal Jexua jiena nemmen li diġà għaddejjem minnha. Li xew ħafna knejjes mad-dinja kollha li jippritkaw li Jexua huwa l-Messija u huma l-istess knejjes li jippritkaw li llum m'għandniex aktar
taħt il-liġi. Illum m'għandniex għalfejn nobdu l-10 kmandamenti kollha. Ħalli nkun eżatt għax hawn min jgħidli, imma aħna qatt ma ppritkajna li m'għandniex nobdu l-kmandamenti, jekk inti wieħed minn dawk li tippritka li ma llum is-sibt m'għadux qaddis u m'għandniex għalfejn insommuh qaddis, iva inti qed tippritka kontra l-10 kmandamenti. Għaliex hemm miktub fl-Iskrittura jekk tikser wieħed inti ksirthom kollha, ma jekk qed tallem il-popolin tiegħek, in-naċ tiegħek biex ma jżommux dak il-wieħed, qed tallimhom biex jiksru l-liġi kollha. Ejja ħankomplu. Jaxua qal ukoll tisimgħu bi gwerer viċinu fil-bogħod. Ma nisimgħux bi gwerer. Pereżempju, fil-viċin għandna l-gwerra tal-Libja. Libja pajjiż li mhux il-bogħod ħafna minn Malta. Ma ninsawx meta fil-bidu tal-gwerra fil-Libja ħarbu dawk iż-żewġ piloti u ġew għaw Malta illa li ma rridux jibqgħu jgħixu ġewwa Libja u huwa rrappurtat li fin-naħa ta' fuq ta' Malta għalkemm fuq il-baħar kienet insemmet splużjoni li ħafna jemmnu li kienet twissija missila sparata mill-Libja bħala twissija għaliex konna qed nagħtu kien il-dawn iż-żewġ piloti. Jiġifieri qed naraw li għalkemm il-Libja hija l-bogħod minn Malta ma fl-istess hija viċin. Allura qed naraw issa anke dak li qal Jaxua tisimgħu bi gwerer kemm il-bogħod u kemm fil-viċin. Jaxua wkoll jgħidilna nisimgħu popli jiġġieldu kontra xulxin. Xi ħaġa li jisa bħal hija fenomenu f'dawn iż-żminijiet. Infakkarkom dan il-programm qed jiġi rrekordjat f'Diċembru tas-sena 2020 għal min ikun qed jaraħ fil-futur. U naraw pereżempju popli jġibdu kontra xulxin bħal l-elezzjoni fl-Amerika. Naraw grupp ta' poplu kontra ieħor joħorġu fit-toroq jipprotestaw ir-riżultat ta' l-elezzjoni. Barra l-Amerika għandna l-istess ħaġa ġewwa l-Peru. Naraw l-elezzjoni ġewwa Belarus. Lista li ma tispiċċa għad. Kull fejn qed isser elezzjoni qishom il-popli qed joħduha drawwa ma jaċċettawx ir-riżultat dak l-elezzjoni ejja ninżlu fit-toroq niġġieldu kontrina inkisru u naħarqu kull ma nsibu. Dawn huma affarijiet li qed isiru madwarna llum. U għalhekk jiena nemmen illi dak li qal Jaxua f'Mattew 24 diġà beda iseħħ. Forsi għadu ma laħaqx il-qofol għadu fil-bidu, imma bdejna mixin lem. Xiktar, ma ninsewx. Per eżempju, anke nazzjonijiet jiġġieldu bejniethom, mhux popli, issa mhux nies tal-istess poplu, ma nazzjonijiet. Riċentament il-gwerra ta' l-Armenja kontra Azerbajġan. Naraw per eżempju il-President tat-Torok Erdogan jisħaq illi issa għandna ikollna soluzzjoni ta' żewġ stati ġewwa Ċipru. Nafu li l-poplu Ċipriot huwa maqsum bejn dawk Griegi u dawk Torok għal minn ġieli mar Ċipru, jiena waħed minn dawk li mort u rajt anke il-lajn isfar illi jissepara it-Torok mill-Griegi mal-Art. Dawn huma affarijiet reali. U l-President tat-Torok Erdogan qed jgħid isma' wasal iż-żmien li jkun hemm żewġ stati ġewwa Ċipru, l-istat tat-Torok u l-istat tal-Griegi. Ma ninsewx ukoll pereżempju għad hemm il-gwerra fis-Sirja li m'għadniex nisimgħu ħafna fuqha, għad hemm il-gwerra fil-Yemen, fil-gwerra tal-Libja għaddejja, hemm il-gwerra ġewwa l-Afganistan, gwerra ċivili. Daw kollha huma madwarna. Nisimgħu b'terremoti. Terremoti li qed jiżdiedu għax forsi ħafna jgħidu ma terremoti mhux minn dejjem kienu. Imma Jaxua għalinna li dal-affarijiet ħajbdew iseħħu. U rridu noqogħdu attenti wkoll għalkemm mhux se nidħol fih f'dan it-tagħlim, imma dak li qal Jaxua huwa l-istess dak li qal Mosè li għandu jiġri u qegħdin miktubin, qegħdin profetizzati waħda wara l-oħra li mirid iseħħ l-ewwel u hemm lista ta' x'irid isir wieħed wara l-ieħor dawn l-affarijiet. Imma qed naraw terremoti frekwenti, qed naraw il-maltemp. Riċentament kellna pereżempju il-Hurricane Iota fil-Honduras. Tisma' l-aħbarijiet jgħidulek maltemp ta' proporzjon bibliku. Kollox qed naraw iseħħ f'din id-dinja u x'qiegħed jiġri f'din id-dinja. Jistgħu l-affarijiet ikomplu jiggravaw aktar minn hekk għax skont Jaxua
Iva, disgrazzjatament l-affarijiet għad iridu jigravaw aktar milli qed jigravaw bħalissa. Dan huwa skont dak li Jexua stess jgħid f'Mattew kapitlu 24. Imma dan mhuwiex l-uniku messaġġ li Jexua qed iwasslilna f'dan il-paragrafu. Jekk intom taqraw miegħi x'hemm miktub f'Mattew kapitlu 24 vers 6 Jexua jgħidilna kara. Iftħu għajnejkom u titħawdu xejn. Mela hekk Jexua qed jitkellem fuq l-affarijiet li jridu jiġru, u qed jgħidin nisma' ħafna translations jgħidin Nancy mhux iftħu għajnejkom u titħawdu xejn, ħafna translations bl-Ingliż jgħidulna tibżawx. Ma tkomx għalfejn tinkwitaw. U minn hawnhekk Jexua jaqbes ukoll fuq il-persekuzzjoni. Allura qed naraw li anke meta l-poplu ikun għaddej minn persekuzzjoni m'għandux il għaliex jibża. Il għaliex aħna nafu li dawn l-affarijiet irridu jseħħu, dawn l-affarijiet irridu jiġru, dawn l-affarijiet mhux ġejjin fuqna b'sorpriża, imma nafu li rridu jseħħu. Il-persekuzzjoni trid tiġi u il-persekuzzjoni ħabib tiegħi mhijiex il-bogħod. Għal dawk li jennu li il-vaccination, il-vaċċin tal-COVID-19 huwa l-marka tal-bima, jekk inti m'intix ħadd tieħu dik l-injection, allura l-persekuzzjoni għalik ħadd tkun bdiet. Ħana mela ċara jiena personali, qed nitkellem fuq personali, ma nemminx li dina l-injection hija l-marka tal-bima. Alla qatt ma marka il-poplu tiegħu b'injections, imma il-poplu ta' Alla huwa mmarkat b'xi ħaġa partikolari. Tajjeb u mhux b'injection. Ejja ħalli nkomplu. Imma Jexua qed nisma' meta tkunu persegwitati, tibżawx, tiddejqu xejn, toqgħodux tinkwitaw. Issa persekuzzjoni ħana mela ċara ta' persekuzzjoni mhix meta xi ħadd jitħaq bik għax tgħid xi ereżija minn fuq il-bulb tiegħu fuq xi programm televiżiv, dik mhix persekuzzjoni ta' Jexua mela ċara illi fil-fatt jaqrawha miegħi f'Mattew 24 vers 9 din hija l-persekuzzjoni li Jexua jitkellem fuqha. Imbagħad jagħtukom f'idej min ħabbatkom u joqtolkom. Dik hija l-persekuzzjoni illi tiġi torturat, illi tiġi maqtul, illi jaqtawlek rasek, dik hija persekuzzjoni, mhux għax in-nies jiżżufjettaw u jitqu bik fuq Facebook tajjeb. U l-ġnus kollha jsiru jogħbudukom minħabba f'ismi, dik hija persekuzzjoni li diġà qed narawha ġejja tajjeb. Fil-fatt jgħidilna li minħabbatkom u joqtolkom. Il-kelma ħabbatkom hawnhekk hija fil-fatt punished. You will be punished, meta aħna naraw il-verżjoni li nħobb nużajna l-complete Jewish Bible, at that time you will be arrested and handed over to be punished and put to death, and all peoples will hate you because of me. L-istess ħaġa li qrajna bil-Malti prattikalment. Imma Jexua qed nisma' meta tkunu għaddejjin minn il-persekuzzjoni, tibżawx. Allura il-mistoqsija toħroġ waħedha x'għandna nagħmlu biex ma nibżawx f'din il-persekuzzjoni. X'għandna nagħmlu biex inkunu nistgħu nifilħu għal dak li ġej. X'rid ikollna biex inkunu nistgħu nifilħu għal persekuzzjoni. U r-risposta tagħna insibuha f'dak li ħanibdew nistudjaw f'din is-sensiela. U allura issa nitlobkom sabiex tmorru miegħi fil-ktieb tas-Salmi u ħanistudjaw fil-fond Salm 2. Salm 2 li jekk nistaqsi żgur ħafna minnkom għax smajtu l xi ħadd jippriedka fuq dan id-diskors, jekk qatt għamiltu studju fil-Knisja tagħkom fuq dan is-salm, ħafna żgur li se jgħiduli le. Imma tiskanta meta tibda tistudja dan is-salm u tara Alla x'qed jgħid, naraw kemm huwa salm milli isma' ta' min jistudjah. Għax irridu noqogħdu attenti Alla x'qed jgħid. Ejja ħalli nistudjaw Salm 2. U għal-dastant inħeġġiġkom biex ikolkom il-Bibja magħkom għax hawnhekk issa fejn nibdew nitkellmu fuq x'kiteb David f'dan is-salm. Ħalmela ċara, is-sigriet illi jkollna l-konfidenza u t-tama waqt il-persekuzzjoni
Minkejja il-konfużjoni u d-diżordni kollha li hawn madwarna, ir-risposta hija verament waħda sempliċi. Ir-risposta hija li kollox jorbot ma' dak li hemm miktub fil-kelma tal-Alla u kemm nemmnu il-kelma tal-Alla. Issa jekk inti qatt ma studjajt Salm 2, allura jiena ngħidlek isma' inti liema kelma tal-Alla taqra, liema kelma tal-Alla tistudja jew inti taqra u tistudja jew inti taqra u tgħallem dak li jaqbel lilek biss. Dana d-diskors qed ngħidu bħala bażi anke għall programmi li ġejjin wara dan. Illa li xiena li qed nipprogramma il-programmi u nkun qed nagħmel in-noti tiegħi naf xejn preparat fil-programmi li ġejjin. Tajjeb? U għalhekk qed ngħid kollox jorbot ma li nemmnu il-kelma tal-Alla, imma jekk il-kelma tal-Alla ma nafux xi tgħid, ma nistgħux norbtu fuqha, ma nistgħux inkunu preparati għal dak li ġej għalina, kollox huwa marbut li nemmnu li Jaxxua huwa ir-re tagħna u li darwaqt ġej biex isaltan minn fuq din l-art. U din hija t-tama tagħna li ngħaddu mill-persekuzzjoni li darwaqt ġejja. Nemmnu li Jaxxua darwaqt ġej se jieħu postu fuq it-tron fuq din id-dinja u sar isaltan minn ġewwa Ġerusalem, mhux minn ġewwa l-Amerika jew minn ġewwa Ruma. Jaxxua ħajsaltan minn ġewwa Ġerusalem. Minn hemm se toħroġ il-kelma tal-Alla meta jiġi Jaxxua u l-kelma tal-Alla li ħa toħroġ minn ġewwa Ġerusalem hija t-Torah. L-istess kelma li għandna miktuba fit-Testament l-Antik għaliex għax Alla ma jinbidilx, il-kelma tal-Alla hija l-istess il-bieraħ illum u għal dejjem. Biex nibdew nistudjaw Salm 2 naraw li Salm 2 huwa wieħed mid-9 salmi hekk magħrufa bħala salmi irjali. Illa li għax jitkellmu fuq Jaxxua bħala ir-re. Huwa miktub minn David u għaw min jemmen illi dan as-salm David kitbu għalih biex jiddiskrivi dak li hu bħala re il-midluk ta' Alla. U għaliex għaw min jaħseb li dana is-salm huwa rigward David stess, illa għaliex f'dan is-salm f'versi 6 u 7 David jgħid hekk ara. Għax jien għamiltu s-siltan tiegħi fuq Zion, l-għolja imqazza tiegħi. Irrid inxandar id-digrit tal-mulej u għalli ibni int jien illum nissiltek. U ħafna jattribwixxu daw iż-żewġ tifrus mal-fatt li David kien magħmul sultan li kien isalta minn fuq il-muntanja Zion, illa li aħna nafu anke għalkemm it-tempju ma kienx mibni imma fuq it-tempju kien hemm tinda fi żmien David, imma nafu li kemm it-tinda u kemm it-tempju kienu qegħdin fuq il-muntanja Zion. Tajjeb dan jwaqqa' dak l-argument li ħafna jgħidu li t-tempju kien fil-belt ta' David. Umbagħad insibu oħrajn illi jgħidu li jisma' dan is-salm qed jirreferi għal poplu ta' Iżrael. Illa għaliex fil-ktieb ta' Ħosea kapitlu 11 vers 1 Ħosea l-profeta jikteb hekk ara. Meta kien tifel Iżrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt lil-ibni. Għaldaqstant pers il-poplu Iżraelit Alla ħarġu minn ġewwa l-Eġittu, ħelsu mill-iskjavitu, allura hawn min jattribwixxi dan is-salm bħala miktub għal poplu ta' Iżrael, qed jiddiskrivi l-poplu ta' Iżrael. Li hu żgur, li m'għandix dubju minnu, huwa li dan is-salm jitkellem profetikalment fuq Jaxxua. Kif nistgħu naslu għal din il-konklużjoni, illa li jekk aħna mmorru fil-ktieb ta' l-Atti kapitlu 4 vers 11 jaqra hekk ara. Din il-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret ġebla tax-xewka. U hawnhekk qed jirreferi għal Jaxxua. Jaxxua li huwa il-ġebla tax-xewka dak li issa nistudjawha wkoll dak li l-poplu rriġetta ma Alla għażel lilu biex imexxi bħala sultan għal dejjem minn Ġerusalem. Ejja ħalli flimkien nibdew nistudjaw dan is-salm. Illa li għandna xi frus li iridu ħin ta' spjegazzjoni. Imma dan huwa is-sabiħ tal-istudju. Jekk inti taqra s-salm u taqbad dejjem ma fim xejn,
ma jkun fisser għalina xejn, imma huwa sabiħ li nistudjaw, ħalli naraw Alla x'messaġġ qiegħed jagħtina, Alla x'qiegħed jgħidilna permezz ta' dan is-salm. Salm 2 fil-fatt, anke jekk forsi ma nindunawx, huwa kwotat ħafna drabi fil-Bibja, fit-Testament il-ġdid fil-fatt. Ejja naraw pereżempju versi 1 u 2 ta' dan is-salm huma kwotati fil-ktieb ta' Latti kapitlu 4 versi 25 u 26. Fejn hemm miktub hekk. Int li nebbaħt bl-Ispiritu Santu lil David missierna għaddej tiegħek u b'fommu għedt għaliex ix-xewx u l-ġnus u l-popli jingħaqdu konkofoffa waħda għal xejn. Għamu islaten tal-art u l-gbarat inġemaw flimkien kontra il-mulej u l-Messija tiegħu. Mela fil-ktieb tal-Atti kapitlu 4 versi 25-26 qed naraw jagħmel referenza għall-ewwel żewġ tifrus ta' Salm 2. Ejja ħankomplu, irrid nasal għall-punt da kollu. Versi 1 u 5 huma kwotati fil-ktieb tar-Revelazzjoni kapitlu 11 meta ser tindaq is-seba' u l-aħħar trumbetta fis-sema. Għal-ħanġiġkom u tmorru taqraw kapitlu 11 tal-ktieb ta' Revelazzjoni u taraw fejn qed jirreferi għal dak illi Alla qed jgħid permezz ta' David f'Salm 2. Versi 8 u 9 ta' dan is-salm huma kwotati fil-ktieb tar-Revelazzjoni it-tieni kapitlu vers 27. Biex imexxikom b'xettru tal-ħadid bħal min ifarrak il-bwieqi tal-foħħar l-istess kif kienu ukoll ħadd is-seta' mingħand missieri. Din hija l-kwotazzjoni f'Revelazzjoni fejn qed tirreferi għal dak li miktub fis-salm għat-tmexxija verga tal-ħadid, ċettru tal-ħadid. L-istess fil-ktieb tar-Revelazzjoni kapitlu 12 vers 5 jgħid hekk ara u wildet iben tifel li kien qed irid jira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. L-istess kwotazzjoni minn Salm 2. L-istess fil-ktieb ta' Revelazzjoni kapitlu 19 din id-darba u ħammorru versi 15 u 16 li jaqraw hekk. Minn fommu ħirġa xabla mismuma biex jolqot il-ġnus u jmexxihom b'xettru tal-ħadid. Huwa jisħaq l-imbiti baqbaq fil-marsa tal-korla talla li jista' kollox. Fuq il-mantel u fuq koxtu għandu miktub isem Sultan ta' Slaten u Sid ta' Slaten. Meta qed naraw li dak li ħajkun qed imexxi bix-xettru tal-ħadid huwa dak li huwa għandu titlu ta' Sultan ta' Slaten u Sid ta' Slaten. Dan huwa ħadd klif Jaxua il-Messija u għal-gastan tal-ura nafu li Salm 2 qed jirreferi għal Jaxua il-Messija. Għaliex qed nikkwota il-kwotazzjonijiet fit-Testament il-ġdid fejn jirreferu għal Salm 2 biex nuri l-importanza ta' dan is-salm. Għalhekk qedtilkom għalaw qatt smajtu tal-im fuq dan is-salm. Huwa importanti, tant huwa importanti illi fit-Testament il-ġdid qed jiġi ikkwotat sal-aħħar ktieb tar-Revelazzjoni. Allura jekk kwotanti importanti li jiġi kwotat fit-Testament il-ġdid, mhux importanti għalina li npoġġu bil-qiegħda naqrawh u nimmeditaw fuq u nistudjaw x'qed jgħid Alla. Ejja ħanagħmlu hekk flimkien. Naqraw, nistudjaw u nimmeditaw fuq dak li qed nisimgħu. Ejja ħanibdew minn vers 1. Morru fil-Bibja tagħkom Salm 2. Vers 1 għal dawk li għandhom il-Bibja nedolana dik taslaleb il-versi jaqra hekk ara. Għaliex ixxewxu l-ġnus u l-popli irrednu għal xejn. Għaliex? Hawnhekk David mhux qiegħed jagħmel mistoqsija u qed ifittex xi risposta. Hawnhekk David qed jagħmel statement u qed jgħid għaliex il-popli qed joħduha kontra Alla għal xejn. X'inhu ma jaħsbu
Daw bis-serjetà qed jaħsbu li jistgħu joħduha kontra Alla u jerbħu. Daw bis-serjetà jaħsbu li jistgħu jgħaddu liġijiet muqżiża u Alla ħeċċetthom. Daw bis-serjetà jaħsbu li jistgħu jdaħħlu liġi tal-abort f'pajjiżhom u allura issa ħabba fihom Alla ħajbaxxi l-istandard tiegħu u ħajjed eħmel orrajt għax Malta daħlet l-abort ħanbaxxu l-istandard u l-abort huwa tajjeb. Dak li qed jgħid David, għaliex qed toħduha kontra Alla għal xejn? Ma tafux li ma tkomx ċans terbħu kontra Alla. Ma jistgħu jirbħu qatt kontra Alla li hu ġust f'kull ma jagħmel. Alla ma fih xejn ħażin, ma tistax toħodha kontrih. Ma hemm l-ebda nazzjon fid-dinja li jista' jiġi u joħodha kontra Alla u jirbaħ l-argument tiegħu. M'hemm l-ebda nazzjon u l-ebda persuna li għandha xi raġuni partikolari biex tkun irrabjata kontra Alla. Għaliex Alla huwa ġust. Alla ma jagħmel xejn ħażin. Għaliex qed naraw il-popli joħduha kontra tiegħu. Dik il-mistoqsija li qed jagħmel David. Għalhekk David qed jgħid għaliex ix-xewx u l-ġnus u l-popli irrednu għal xejn. Nerġa' ngħid, il-fatt li l-bniedem, il-mexxejja inġusti, mexxejja korrotti, il-mexxejja li ma jridux jafu b'Alla, għal xejn li daħlu l-liġijiet li daħlu, Alla mhux se jbaxxi l-istandard minħabba fihom. Alla mhux se jgħaddi għal pjan B, issa għala x'ġara fid-dinja, mela ħanaddu għal pjan ieħor u l-pjan ieħor jgħid li issa nistgħu naċċettaw l-abort, nistgħu naċċettaw din, nistgħu naċċettaw l-oħra. Le. Alla għandu l-liġi tiegħu kienet għadha u teqpa' għal dejjem l-istess ma tinbidilx u għal daqstant il-bniedem għal xejn jipprova jilwi dak li Alla qed jagħmel. Illa li fl-aħħar mill-aħħar huwa Alla illi joħroġ rebbieħ. Qed jgħid David għaliex ixxewxu l-ġnus. Issa aħna nafu li ormai l-istorja ilha għaddejja madwar 4000 sena fejn naraw 4000 sena ilu meta Alla ħareġ l-Abram minn ġo Ur il-Kaldin u batu ġewwa Kanan. Minn dak iż-żmien naraw il-qasma bejn il-poplu Ludi u l-poplu ġentili ħanajdu hekk, tifhem? Meta qed ngħid il-poplu Ludi m'iniex qed ngħid il-poplu Iżraelit. Tajjeb, qed nitkellem fuq il-poplu Ludi kollu kemm hu. Imma qed naraw qasma bejn il-poplu Ludi u l-poplu hekk imsejjaħ tal-ġentili. Żewġ gruppi primarjament żewġ gruppi ta' nies. Qegħdin illum 3000 sena wara li David kiteb dan is-salm u l-mistoqsija tiegħi hija din. X'inbidel fl-attitudni minn 3000 sena ilu meta David kiteb dak is-salm għallum? Xejn. Litteralment xejn. Il-poplu qisu ma jridx jitgħallem aqqas mill-istorja. Għandna mhux biss l-istorja, imma għandna wkoll l-iskrittura. Sa żmien David kien hemm biss l-istorja. Minn żmien David law ma l-istorja hemm ukoll il-kitba ta' Alla u xorta il-poplu la mill-istorja u waqqas minn dak li jaqra fil-ktieb ta' Alla ma jrid jitgħallem. U dan mhux qed ngħidu biss fuq liġijiet li qed jgħaddi l-gvern tal-pajjiżi mad-dinja kollha, qed nitkellem anke fuq affarijiet li jaħdmu fil-knejjes moderni Kristjani illum. Imma qed naraw li l-mod li taħseb bih id-dinja huwa l-istess mod li kienet taħseb bih 3000 sena ilu fi żmien David. Xejn ma nbidel minn dak kollu. Xi ngħidu rigward Iżrael? Il-ġnus tad-dinja. Kif jaħsbuha fuq il-poplu Iżraelit illum? L-istess bħalma kien jaħsbuha fi żmien David. Bħalma rridu jattakkaw il-David, illum irridu jattakkaw l-Iżrael. Din hija l-istorja li għandna madwarna. Tallimna xi ħaġa mill-istorja? Le. Xorta in-nazzjonijiet baqgħu ma talmu xejn. U qed jgħidilhom David, iwa ħasra għal xejn. Għal xejn qed tippjanaw, għaliex tixxewxu ġnus, għaliex irrednu għal xejn. Ma tistgħux tirbħu kontra da kollu teatrin li l-popli tad-dinja jażlu li jagħmlu.
U naraw fil-fatt, per eżempju, jekk nieħdu it-twemmin komuniżmu, it-twemmin marxista, naraw mit-twemmin anke per eżempju naf induista, anke fl-Islam. Naraw li nies illi fit-twemmin tagħhom qed joħduha kontra il-Messija, kontra l-libertà Alla. Illa lix qed ngħidu dan, illa lix inti ma tistax tħobb l-Alla u tobgħod il-Ibnu l-Messija tiegħu. Inti ma tistax tħobb il-Messija imma tobgħod l-Alla l-Missier. Jekk inti tħobb l-Alla, titħobb l-Ibnu, Jexua l-Messija. Jekk inti tobgħod l-Alla, inti ser tobgħod l-Ibnu. U l-affarijiet daw, per eżempju, bħalma dejjem ngħid jiena, il-kelma tal-Alla hija dejjem għall poplu tiegħu. Dan huma messaġġi li mhux id-dinja sekulari trid tisma', imma huma messaġġi li l-Kristjan irid jisma'. Il għaliex? Il għaliex meta inti qed tgħid li bħala Kristjan inti tħobb l-Alla. Imma tgħid li jibnu għal liġi, ħabib tiegħi inti qed tagħmel xejn differenti minn dawk li jgħidu li ma jemmnux b'Alla. Jew minn dawk li jridu joħduha kontra Alla, jemmnu bih imma jiġġieldu miegħu. L-istess ħaġa qed tagħmel inti. Jekk inti temmen f'Alla, temmen f'Ibnu. U jekk inti temmen li Alla ma jinbidilx, ma tistax temmen li Ibnu jew xi apostlu bħalma ħafna jekkwotaw il-Pawlu illi bidlu l-liġi imkien. Imkien ma naqrawhom dal-affarijiet fil-kalma tal-Alla. Noqogħdu attenti. Ejja ħalli inkomplu. Għaliex David qed jistaqsi għalfejn in-nazzjonijiet jixxewxu. Il-kelma jixxewxu hawnhekk u anke kif rajna fl-ewwel vers u jrednu għal xejn, il-kelma li juża fl-Ingliż għall-inqas hija l-kelma rage, illi tfisser rabja. Għaliex il-poplu qed jirrabja kontra Alla. Imma l-kelma rabja hawnhekk tfisser ħafna. U hawnhekk fejn nibdu nistudjaw. X'qed jgħid David meta qed jgħid għalfejn il-poplu qed jirrabja kontra Alla. Għaliex il-kelma rabja, il-popli tad-dinja rrabjati hija kelma qawwija ħafna ta' illa li hija kelma qawwija. Illa li bħala rabja hija il-kelma rabja hija definita bħala xi ħaġa ta' vjolenza. Tajjeb mela dawn in-nies huma nies li għandhom rabja li mhux ikkontrollata, tant mhux ikkontrollata li jaslu biex jagħmlu l-vjolenza. Tinsawx qed nitkellmu kontra nies li jemmnu f'Alla ma joħduha kontrih huma rrabjati kontra Alla u r-rabja tagħhom twassalhom anke biex iwettqu l-vjolenza. Diġà rajna x'qal Kristu f'Mattew jitfawkom, jarrestawkom, isawtukom, jitfawkom il-ħabs u anke joqtlukom. Dan huwa riżultat ta' dik ir-rabja li twassal għal vjolenza. Għaliex il-kelma rabja normalment tiġi espressa permezz ta' brutalità u aggressjoni fiżikali. Meta inti tirrabja, din it-tip ta' rabja inti ħataġixxi aggressivament, ħataġixxi bi brutalità kontra dak li għalli għandek ir-rabja. U ma ninsawx li f'dan istan qed David jindirizza nies li huma irrabjati għal Alla. F'kelma waħda din hija rabja fuq livell tal-biża' ħafna. Mhux tal-li jobodu lill-Alla, ma tal-li joboduh illi huma irrabjati għalih. U għax huma rrabjati għalih jaslu biex jippruvaw jagħmlu minn kollox. U għalhekk David qed jgħid imma għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli irrednu għal xejn. Għaliex qed jippruvaw ibidlu l-pjan tal-Alla. Għaliex qed jippjanaw normalment tinvolvi pjan illeċitu dak li qed jgħid David hawnhekk, jiġifieri għaliex dawn nies qed jagħmlu pjan kontra l-liġi xi ħaġa li mhux suppost jagħmlu biex jiġu kontra xi ħadd. Għaliex il-kbarat tad-dinja dawn il-mexxejja ġusti qed jissakru fil-bini tagħhom bini li jinnaf jissejjaħ l-Istati Magħquda, United Nations, l-Unjoni Ewropea, għaliex dawn il-kbarat qed jingħalqu f'dan il-postijiet u jixxewxu
u jagħmlu pjanijiet illeċti, pjanijiet kontra l-liġi, kontra Alla. Għaliex? Għaliex jikkonfoffaw biex jekk jista' jkun jinħelsu ma jaqpawx taħt l-awtorità ta' Alla. Illa għaliex meta aħna qed ngħaddu daw il-liġijiet moqżiża u liġijiet tal-biża' fid-dinja kollha, inkluż din il-biċċa gżira tagħna, dak li qegħdin nagħmlu, qegħdin nippjanaw, qegħdin nikkonfoffaw biex jekk jista' jkun ma neqbgħux taħt l-awtorità ta' Alla il-Missier. U dan huma affarijiet li forsi aħna ma naħsbux fuqhom, imma ma tinsewx illi id-dinja meta ġiet magħrqa, pajjiżi bħal Sodom u Gomorra, popli bħal ma' Iżrael, dejjem ġew ikkastigati il għaliex dejjem marru jikkonfoffaw u jaħdmu kontra il-pjan ta' Alla. Meta n-nies ġew kontra il-pjan ta' Alla, Alla ra kif jista' jagħmel biex jerġa' jibda u jneħħi dak il-ħażen u nerġa' jibda il-ħajja mill-ġdid. Dina narawha fid-Dulluvi meta qalet il-kulħadd u reġa' mill-ġdid b'Noe, narawha wkoll meta ħaraq Sodom u Gomorra, narawha wkoll meta ħareġ bagħad il-poplu Iżraeliġi għall-Eġittu u ħarġu minn hemmhekk u anke meta ħada kontrihom bagħad fid-desert Alla dak il-poplu li ħada kontrih ma tafx ċans li jidħol ġewwa Iżrael u beda b'ġenerazzjoni ġdida biex setgħu jidħlu fil-weda. L-argument kollu huwa dan, pereżempju ma ninsewx f'Babilonja x'ġara meta kienu qed jibnu t-torri ta' Babel. Provaw jaħdluha kontra Alla, provaw jitilgħu ħdejh, illa għaliex provaw jitilgħu ħdejh. Il-ħsieb tal-Babilonja kien li tilgħu ħdejn Alla u jerbuh, jiġġieldu miegħu u jerbħulu. Min ħareġ rebbja fl-aħħar Alla peress li ġarraf dak it-torri. U ħafna llum jiddispeċini ngħid mhux biss nies li jagħmlu falla ma rrabjati għalih, imma anke dawk li jgħidu li jħobbu l-Alla ma jippritkaw kontra t-talim tiegħu, kull ma qed jagħmlu daw huma qed jibnu torri spiritwali, torri babilonesku, qed jerġgħu jibnu torri ta' Babel spiritwalment. Iwa daw għadhom ma jafux illi fl-aħħar mill-aħħar Alla ħjerbaħ. X'jiġifieri, nerġa' ngħid il-messaġġ huwa għall-poplu tal-Alla u mhux ħadd nitkellem fuq id-dinja sekolari. Iwa da għadhom ma ndunawx illi jħabqu kemm ħabqu, jgħidu kemm jgħidu man fuq il-pulpti li llum m'għadniex taħt il-liġi. Jgħidu kemm jgħidu li llum s-sibt m'għadux qaddis u li tista' tiekol kollox u li m'għandniex għalfejn nżommu l-festi tal-mulej. Kollox se jaqa'. Alla se jirbaħ fl-aħħar u dawn huma dawk in-nies illi Alla qed jagħmel referenza għalihom f'dan is-salm illi meta jiġi Jexua ħajkollu jimxi b'virga tal-ħadid. Illa għaliex ħajkollu jimxi b'virga tal-ħadid. Illa għaliex ħajkun hemm nies kemm minn dawk sekulari, anke minn dawk li jemmnu, illa ħajbqgħu jirrifjutaw għax hemm ġew malma mill-mexxejja rajja spiritwali tagħhom illi llum is-sibt m'għadux qaddis. Mela meta ħajkun hawn Jexua u ħajordanna nżommu s-sibt qaddis, ħajkunu ħafna Kristjani li jaħduha kontrih. Meta Jexua ħajgħid in-nisma' darba fis-sena fil-festa ta' Sukkot tidu tiġu ġewwa Iżrael għax hekk tajt il-liġi tal-Alla, ħafna ħajkun li ma jridux imorru jaduraw illa ġewwa Iżrael waqt il-festa ta' Sukkot. Ħafna jiddeħqu bina għax aħna niċċelebraw il-festa ta' Sukkot. Imma aħna qed nagħmlu ir-rehearsal, qed nippreparaw ħalli meta jiġi Jexua u jgħidilna biex immorru nfaħru l-Alla ġewwa Iżrael fil-festa ta' Sukkot ġewwa Ġerusalemm, fil-festa ta' Sukkot aħna nkunu nafu x'irridu nagħmlu. U ma naħdux kontri u ħnidulu legalistiku għax inti temmen fil-liġi tal-Alla. Għalhekk David qed jgħid imma kif dal-poplu possibbli jaħseb li jista' joħodha kontra Alla daqshekk. Għadu jaf li dak ix-xogħol tiegħu, il-pjan tiegħu, dak li qed jagħmlu kollu biss teatrin quddiem Alla. Il-mument li Alla jonfuħ jaqa' kollox. Ma ninsawx bibtiel li David kiteb dana is-salm imnebbaħ minn l-Ispiritu Santu. Il-verità hi
li minn dakinhar li David kiteb dan is-salm sallu ma nbidel xejn fil-popli tad-dinja, ma nbidel xejn fil-mexxejja inġusti tad-dinja. U qed naraw illum in-nazzjonijiet bil-miftuħ mingħajr miskija ta' xejn qed jirreżistu lil Alla u lill-Ibnu l-Messija. X'jiswa li naraw presidenti, prim ministru u ministri imorru għal qudiesa fil-konkatedral ta' San Ġwan f'xi festa jew f'xi funeral jew f'xi ħaġa solenni. Ma tiswa xejn jekk intom huma l-istess nies li qed tippruvaw tgħaddu pereżempju l-liġi tal-abort f'dan il-pajjiż. Ma tallimtu xejn minn dak li kiteb Alla bħala twissija f'dan is-salm għall popli tal-lum. X'ser ikun ir-riżultat ta' dak kollu? L-istess bħalma kien ġara fit-Torri ta' Babel, nerġa' nirrepeti, Alla se jwaqqa' dan it-Torri ta' Babel li qed jinbena llum, Alla se joħroġ l-istess rebbieħ. U l-istess bħalma qed jgħid David f'Santej, għaliex jikkonfuffaw? Għaldaqstant il-parir tiegħi huwa biex nagħmlu bħalma għamel Ġoswe u nażlu illum. Ġoswe kapitlu 24 vers 15 jgħidin nisma' għażlu llum minn ħasserfu. Issa jew tagħżlu li tmorru wara dawk in-nies mexxejja inġusti illi għandhom ir-rabja kontra Alla u qed joħduha kontrih. U lesti li jafġu lill-poplu tal-Alla biex tgħaddi tagħhom u jgħaddu l-liġijiet li jridu jgħaddu. Jew nkella ħanażlu l-Alla ta' Abraham, ta' Iżak, ta' Ġakob, ħanażlu l-Ibnu Jaxua il-Messija. Wasalna għadna biss studjajna vers wieħed. Ma jimportax. Tal-imu interessanti, hemm ħafna xi ngħidu, ħankomplu fi programmi oħrajn wara dan, għallum ħanifqu bħalma dejjem nidilkom ħbib tiegħi. Qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, imma oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.